Issa jonqos l-istadju tal-Kumitat Parlamentari fejn nistudjaw klawżola l-abbozz u dan ikalla jrid se jibda fl-ewwel ġimgħa ta' Lulju għaddejjin taħt id-ditt mal-Oppożizzjoni biex niftehmu skeda u jekk alla jrid kif jgħaddi dan l-istadju mbagħad isir it-tielet qari li huwa formalità kif nafu u mbagħad il-liġi tidħol fis-seħħ. Kif tidħol fis-seħħ il-liġi jibda mill-ewwel sejħa biex kull min interessat biex isir avukat tal-Istat japplika biex isir avukat tal-Istat. Għall-ewwel darba fl-istorja se jkun hemm kumitat ta' evalwazzjoni biex imbagħad jagħti parir lill-Gvern dwar liema kandidat huwa l-iktar idoneu. Kif imbagħad il-kandidat jingħażel jidħol fis-seħħ il-parti tal-liġi fejn toħloq l-avukat tal-Istat. U allura l-AG jibqa' responsabbli mill-funzjonijiet kriminali dawk ċivili jmorru għand l-avukat tal-Istat. Fil-tielet qari jiena tajt commitment li jsir qabel ir-recess tas-sajf li ġej, jiġifieri diġà tajt commitment u ħanonorawh, jiġifieri sal-10 ta' Lulju żgur illi jkun għadda mill-istadji kollha tal-Kamra. Mela allura l-liġi tkun għaddiet mill-Parlament. Mill-ewwel jibda dal-proċess li għadni kemm qed, ċewwe illi jinħatar bord ta' evalwazzjoni u ikun hemm l-għażla tal-avukat tal-Istat. Jiena qed nikkalkula li dan il-proċess għandu jieħu bejn wieħed u ieħor 8 ġimgħat. Wara li jgħaddi dan il-proċess jekk il-bambin irid imbagħad mill-ewwel indaħlu fis-seħħ l-avukat tal-Istat l-idea hija sal-ftuħ tas-sena forensi li ġejja ġifieri f'Ottubru li ġej ikun hemm l-avukat tal-Istat in place spalla ma spalla ma l-istituzzjonijiet l-oħra kollha li għandna fil-qasam tal-ġustizzja. Naħseb li r-rispons kien wieħed pożittiv ħafna, ġifieri ħafna nies apprezzaw li wara ħafna diskors fuq il-bżonn li jinqasmu r-ruoli tal-Avukat Ġenerali din fil-fatt qed issir u naħseb illi anke il-fatt li qed issir b'mod illi l-iktar li ma joħloq skossi ma smooth li tranzizzjoni tkun waħda li tagħmel sens naħseb kien xi ħaġa pożittiva ħafna.